Ministru, tista' tgħidli għalfejn inti dert quddiem il-kumitat pana imma mbagħad kitx Kembri m'għadex. Il-kumment li kelli ngħid jiena dwar dan is-suġġett eżawrejthom. Thank you. Taħseb illi l-Prim Ministru Joseph Muscat għandu jordna lil kitx Kembri biex jidher quddiem il-kumitat pana? Naħseb il-mistoqsijiet dwar dan is-suġġett jiena diġà spjegajt eżawrejthom.